F'temp ta' ftit ġimgħat pajjiżna kien xhieda ta' żewġ skandli nazzjonali illi direttament jew indirettament hemm involuti fihom persuni fil-kuruturi ta' Kastilja. Il-frodi tal-benefiċċji soċjali, ir-racket tal-liċenzji tas-sewqan, żewġ skandli li jiswew lill-poplu Malti xi miljuni ta' euro flejjes illi potenzjalment setgħu marru għal anijiet aktar nobli. Bosta esperti ddeskrivew dawn l-iskandli żvelati mill-ġurnali lokali bħala eżerċizzji ta' xiri ta' voti. Madankollu, skont il-Prim Ministru mexxej tal-Labor Robert Abela, il-persuna taqtil iċ-ċittadin f'dak li kollu bżonn ma fiha xejn ħażin, anzi ħeġġeġ lill-Customer Care tal-Gvern biex ikomplu bil-ħidma tagħhom. Is-sibt filgħodu għad-diskussjoni organizzata mill-Aqda Repubblika tkellem fost oħrajn il-Membru Parlamentari Ewropew Laburista Cyrus Angeler fejn insista illi f'pajjiżna il-kultura tal-pjaċiri mingħajr ebda dubju hija l-aktar waħda b'saħħitha. Bis-sistema li għandna llum, il-kultura tal-pjaċiri bl-ebda dubju hija l-iktar ħaġa li hija b'saħħitha fil-kampanja elettorali li jista' jkollok għal kwalunkwe elezzjoni ta' pajjiżna. Huwa kien qed jitkellem dwar is-sistema elettorali ta' pajjiżna u kif imsejsa preżentament esperti qed jisħqu li ċertu deċiżjonijiet meħuda mill-Gvern tal-ġurnata qed ikomplu jsaħħu l-hekk imsejħa liġi tas-sultan sabiex il-poplu bħal kelb obbedjenti jkun dejjem irid jiekol minn idej sidu jitkarrab għal bżonnu. Ukoll iċ-ċittadin bis-sistema mħaddma mill-Gvern Laburista ikollu jmur jitkarrab ant il-Ministru jew il-Customer Care tal-OPM sabiex jakkwista liċenzja tas-sewqan u jekk tkun kontrihom joffenduk, jinsolentawk u jinjorawk.